Ikkonna dak it-tieġ. Nibdew? Mela. Għandna ħafna mistednin hekk partikolari llum. Fil-fatt, l-ewwel mistedin tagħna dan iħawwad ħafna fl-ismijiet. Eħe. U kellu ħafna gafef ngħidulhom. Però l-ikbar waħda li kellu kien hemm serata kienet jippreżenta u kellu jippreżenta dak iż-żmien Prim Ministru Dr. Lorenz Gonzi. U minn flok ħarġitlu ismu Dr. Lorenz Gonzi preżentaħ bħala. Nilqgħu magħna lill-Villa Monsinjur Gonzi. Kbira di. Naf minn. Ovvjament meta tela fuq il-park ma' ħares fajnej, ġifiri, nimmaġina li ħakedda kbira. Ġenvil! Għabba tu ħares waħd, rajtu, rajtu, mill-ewel, mill-ewel. Kif smajt, kif smajt, gonzi. Għalli, mill-ewel, mill-ewel. Mela, għajtina naqra di, għaddi vera, vera tajba. Di, għarġajtu ġaddu il-memorju, vera tal-mistija di. Ta' taħt il-tapit. Eħle, da kontet neprezenta dak iż-żmien il-maratona tal-volleyball u fiminnom kienem Dr. Gonzi kien mistieden u flok prezentajt Dr. Gonzi. Iprezentajt bħala Villa Monsinjur Gonzi, dak iż-żmien ħarġit li dak il-ħin u rrit l-artiblani, vol dirim. Zgur, mux forsi, kemm ma nafx xi ħaġa oħra dak il-ħin. Dak il-ħin, insomma taf intom taf li tiġri ta' spiss, ma dik kienet waħda m'dawk il-gafef kbar illi ma tinsaq. Illi ġraw li ma nsaqat gu. Ekku, ekku, jalla ma jkollok xuħra bħalom. Speraw. Ħalli li l-qawmana li t-tili wa isom kullħat jikkombinu billu missa vera għadnikom. Meċana kifet tindunaw naqduwom fl-imkien li għafu xurxin imma din partikolari titħola li jom ukoll. Fil-fatt darba minnhom kienet titkellem ħarba tagħha dwar ġuvni kemm hu sexy, kienu ġo postek partikolari u x'tagħmilu ma tagħmilux u ħafna affarijiet minn daw. U għaraja, kien hemm mitfajla ta' dal-ġuvni. Tistgħu timmaġinaw? Ħalli fidejha ħalli tirrakkunta ħinna hi. Sinjuri, Adriana De Battista! Sibt kif tintroduċini, eh? Thank you. Kif inti? All right, all right. Mon gergit. Namlu naqa training illu. L-istorja. Namlu naqa training. Mela, dejjem. Lest training. Għajdinna, kif kienet? L-istorja mux hekk eżatt kienet. L-istorja kienet, kena, konna qed naraw logħba futbol, jien u ħabiba tiegħi. Ħabiba tiegħi kienet tiffanzja da ċertu bniedem. Konna l-università u taf kif dak iż-żmien ta' Roma dejjem u ma tkellimhomx. U jiena qiegħ nsemmuh John. Sewwa? U jiena bdejt ngħidilha Ha ragion bi shorts, ha ragion bi shorts kemm sabi, ha ragion bi shorts. U dik hekk. U jien ngħid lha, inta taraħ il-ġon bi shorts, ha kemm sabi, u sexy. Ne ne, u ma tam kli, da ħadd ndur nara tfajla tiegħu bas. Tam kif sirt. Kieku jiena tfajla tiegħu, bax ngħid lek ngħid lek jiena sexy. Itfajla tiegħu sexy ħafna kien. Jittost iktar sexy minnuj. Imma musta ngħid minni, musta ngħid minnu. Għax jiena mhux jien kont nifansja. Għandi kurjużità, tajt John jaf li hu John. Iva jaf. Jaf, mela nsellmulek John minn hawn. Jaf, jaf. Nispera mhux qed jaras iftek. Jiena ħallejtek tanima. Taf xiex. L-istorja hija storja vera akkumplikata. Fir-reklam nislu Facebook ta' John ħanaraw minn hu. Mhux John jismu ma' tiegħek. Imbissa ħal saqsuk għax aħna. Aħna kurjużi. M'għandix dubju. Kurjużi. Mela, il-mistiden li jmiss dak iteb waħda mill-iktar kanzunetti popolari Maltin bħalissa. Illum ħan saqsuh fuq minn kien qed jaħseb meta kiteb naħseb fik u dan huwa Aiden. Hello. Lilek ukoll. Hello. Fuq minn kont qed taħseb jaf kemm saqsuh fuq minn kont qed taħseb fik. Fuq minn kiftaħ. Ara. Dina għara trikki dil question. Għax jisni kull kif jekk nirrispondi, għara jisni. Pero fil-verità, ma kienx hemm ħadd partikolari. Pero kelli, le, vera. Kif ma kelli għan? Kelli għan, le, vera, kelli għan. Meta kont qed niktab il-kanzunetta, rrit song, rrit kanzunetta li kulħadd jista' jirrelata magħha. Infatti, għalkemm hija a love song, miex direttament fuq l-imħabba, miex ma semmix relazzjonijiet. Infatti ħafna nis, min id-dedika ħazempju għal-ommu, jew għal-missieru, jew għal-tzija favorita, jew għal-kuġina, jew għal-kuġin, għal-partners, għal minn aħna miż-żewġin u hekk. Ġifieri, ma kien hemm ħadd partikolari, issa mbagħad jekk kienx hemm xi ħadd li ddedikajta waqt il-performance, mbagħad naqgħod. Isma' jiena lill-ommi. Dik l-ommi nħobba ħafna, ma kull sekonda nara ġurnata, mux biex nara l-ommi. Ġurnata. Ule!
Issa kunu da. Emmek tkun ilek matara. Di joqsu da, di joqsu, xaħġek joqsu, eh? Inħobba men staġi fieri u taf, imma... Imma mux ta' kun sekonda. Imma somma zgur, jajdu xajdu għamil tħit. Vira, proset, proset, proset. Miġi tlej, uħalli simawa, eh? Mandiġ dubju ġifiri zgur, l-għanna lejdi mbana. Insomma, l-lum vera, għanna program minn dawk. Mużikali. Id-diska tal-Maltin. Għaliex, għaliex għanna tlet kantanti u li ħadna qatt magħhom ukoll ja kantanti ġifieri ħa nisimgħu l-vuċijiet tagħhom. Għandna programm imli mużika apparti l-affarijiet l-oħra li ħajġru l-qudiem tkunu tafuhom dalwaqt. Imma ħa nilqgħu lil din. Il-mistidna li għandna issa illum mhix daqshekk nokli imma għamlu ħabta xi bħama Georgina Zajr hekk bin-nokli. Għandha ħafna ammiraturi. U min jaf ukoll jekk taħsib xi ħadd, jekk hemm xi ħadd ukoll involut, ma nafx insiru nafu tul sibtek tal-lum, Sinjura tweħba lil Jasmine! Hello! Hello! Ara min nawi li ma nara. All right, kif intom? Kollu sew? All right, hija. Mela, Jasmine. Jasmine. Sorry, għanek. Il-ħin kollu. Tit u għek, tajje, għamel eksab. Għaxin ton tintaqaw ħafna, għamel. Tiġi, t-avvenimenti. Jasmine għadma ħafna fl-imkien, allora. U għahna, ek, dik li għattin nesċi vera, apparti ġifir il-mistidni li kun jafu xurxin. Allura, ija, l-ingravata għin kollu sejri neka, tatni l-bsu għal-ingravata għahna li. Somma, dal-axħar t-libsu għinna. Eħe, dal-axħar t-libsu għinna, ammu. Jasmine, kif inti? All right, grazie, insomma, all right. All right, hi. Għaddi fil-kumpanija ta' komu ta' n-nisa din ta' jibżgur. Hemm xi ħaddek speċjali, jekk meta naraw il-Jasmine tfajla sabiħa. Thank you. Għandi feeling li jifhom ma. Ifhem xi ħadd speċjali hemm u ma nistax ngħid li m'hemm xu. Dejjem ikun hemm dak ix-xi ħadd speċjali, ara kif ħanqlibilhom ngħid. Isejkux ommok. Mux biex l-qabbat, komet t-ġbid l-eksaħajk issa. Not available. Ma naf, xaħġek. Aħna kurjuzi, maħna, aħna n-nisa għalek ikunu nishtiqu, naxin saqsuk laffajt li saqsu d-daru fil-verita, kif rajtuna l-ewel anka għatlet għamlu l-makeup, tuk affajt li vera namlu l-ġazmal. Eh! Netkisfu fuq n-nis. Jina! Isma, smajt li dak madux madik, madika. Saqsu ilkom di? Għaxina, jina għamilu ġrat li wkoll. U namilla ċar, kemm neħdem f'daxxol, jina għamil program tiegħi, u ma nkunx naf, għalkemm il-ħajja li nkunu nafu, ma nkunx naf il-ħajja ta' kulħadd, ma nisqgħodu jsaqsu. Isma' dik vera ma diex ma dak dik. Jew id-dar ta' dak kif inhi? Jew jaħsbu għax hemm il-VIP, ħawsa sja fid-djar ta' kulħadd. Id-dar ta' dak. Facebook jistaqsu ħafna, jibgħatu pereżempju xxerawk ma xi ħadd biex joqgħod insemmi, isma' dik vera hekk jew pereżempju dak vera qiegħed ma dak jew vera. Però ħankun kemm kixfilna llum. Ħankun ejja. Kemm kixfilna llum. Imma jidher tajjeb ħafna. Llum kif naqra l-ewwel ilha xina taf kif il-verità ngħid. L-ewwel ġożmar fl-anteprim intom ma tarawhiex, aħna nagħmlu għamu warajkom biex ngħidu xi kolkom bil-tu ieħor. Għalli għax Adriana tibqa' sabiħa, dejjem tidher istess, u vera, vera. U jiena qed naħseb titfa' xi naqra l-emmula u. Il-verità, l-ħarba kitbu fuq Facebook. Kitbu fuq Facebook, mhux jien ktibta, kitbu fuq biex ta' what is the secret, kien hu ktieb Botox. Kont sa ngħidlu trix tmur. Jiena naħseb li le, jiena qatlu ma naħsibx. Għalissa le, ma nagħli minaħiex, imma għalissa le. Għalek li ma tagħmilx. Sewwa? Għalissa, għalissa, ifimni. Imma Mela li minax eventualment, tkut kut tisma, l-ommi naqsmi la qalba naqsja, pax ommi kontra. Ommi fissata fil-facial exercises minn dawt qosserek. U għekku għamel minnom dawk. Fissata, allura għajd, li tamel xej, għamel l-exercise, upa, kalma tamel l-exercise fil-ħodu, għamel ma wicċek. Eja najdu bdejt namilom. Kif inu ma dawin iprofaw? Mela, kullħat iprofaw facial exercises. Mela, tit najda kif inu ma? Kif inu ma? Namlu għom kol, lej, ej, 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 ċempilli u tajd li ħazin għamilto. Mela, l-ewel tit tamel ħafna krima u iċek sewa. Għandil mejdu ħafna. Stenna, unbat street sewa ma. Unbat street, iż-żom ma u għek, għalli ma jieġuk xit it-tikmix. U tamel ek, issa mux suppos bil-makeup imma nsomma. L-ewel tamel ek. Għallum passa. U t-istira ħafna. Zomma 5 seconds. Sewa, u tamela xi ħames darbiet, zomm. Umbagħad għandek alaw taqbad hekk għax inkella neħi l-makeup.
iżomm l-eyebrow niżżel u żomma 5 seconds. Umbagħad għandek oħra toqgħod sejrek. Mish messġil ma' daw il-mammi tagħmilhom jgħidulu dan. Il-mammi tagħmilhom dan. Daw il-mammi tagħmilhom Andreana Jessica xi darba tittagħmilhom na fuq sitt. Imma sissa Botox sissa ta' ġifieri għax eventualment jista' jkun. Sissadna ma bdejniex. U jien naqbad 100,000. U jiva mhux problema. Qbadtu 100,000. Kumplimentu, sinjalli. Le qbadtu 100,000 ta' minn imissu. Allura. Waħda u għadu xejn oħra, sabra għadu jikbar. Waħda u waħda. Lele, jiena li ħana jgħidilkom huwa dan mela għandna l-logħba li tant famuża u tħobbuha mill-kliema l-fatti li jgħidilna suġġett is-surrounding u mbagħad irdu jiddiskutuh. Ovvjament ħafna suġġetti differenti, imma għandna ħafna lob differenti li użgur illi issa kif drajtu waqt sibtek kull mistiedna li għandna u mistieden għandu sorpriża. Sorpriża ħelwa, se sa tkun tad-daħq, ħassru ta' fuqhom b'mod differenti, insomma żgur li tirrelataw ukoll anke ma' daw is-sorpriżi ġifieri bqgħu magħna x'għandna minn dawn tajbin illum. Ħelwin illum, mela nixtieq qabel xejn nirringrazzja ħafna lil minn jħu ħsibna, ringrazzja lil Dungeon għal ħwejjeġ kollha u l-styling u l-paċenzja, il-Vata Żraben Antonio's Barbershop, il-barber uffiċjali, Galvanized Nutrition Pure Gold Protein u Ocean Beauty Spine Academy Allertok, Rosebery, Chic Med Aesthetic Clinics, Twaku għandu ċalitu Contact Lenses, Antonella Vella mill-Beauty Team u St. James Eye Clinic. Proset, mela kien hemm minsaqsina wkoll ehda huma ritratti tagħna. Għallu l-lok ritratti. Ċeħlu. Ġidwi, tfawna ritratti. Kem namlu? Kem namlu? Kem namlu? Urija. Jinti għem namlu? Jien iktar. Kem namlu? Jirrapprezentana li tijaj. Veret namlu dis-sena, mela. Għalim daw b'nofti tijaj. Ġidwi, kem namlu? Ek namlu. Fat. Entertainment. Ħossuna tajjeb, proset. Tu applaus, ħossuna tajjeb. All right, inti tagħmel. Mela, kem namlu? Kul ħilu kul moment, tajjeb, għaxbitni di, għaxbitni. Kul sekonda, mela l-ġurnata ndu, mela sensi, għal-istit fajnija. Mela l-uftitiħor. Għal-ħafna u ħafna sorprizi waqt tal-lum, ifqawem. Ekim missa, għan il-għabu l-ewel loba tana, il-loba li hija. Mil-klim għal-fatti. Mil-klim għal-fatti. Għanna il-pjanist u kantant residenti tagħna se jagħtina suġġett u rridu niddiskutu. Nelaboraw. Ok. Ta' personifikaw fuqkom. Tlaqna. L-ewwel suġġett. Il-bews. Il-bews. Mela. Adriana. Tħobb titbewwes. Iva ta'. Il-bews importanti ħafna f'relazzjoni. U anke meta jgħid ċertu żmien. Iżgur, smali, senna. Qed nitkellmu fil-bews normali, platoniku, bews relazzjoni. Sewwa jiena l-bews platoniku eżempju ommi missieru hekk vera missjajtu fil-COVID għax aħna nħobbu nitagħnu. Qiegħed nitkellmu daqsxejn fuq l-affarijiet li interessanti sewwa. L-affarijiet il-bews relazzjoni. Għalija importanti ħafna jiena li hija nħoss li l-bewsa iktar kważi importanti għax hija hija il-connection bejn persuna oħra. X'taħseb Genville? X'taħseb? Il-bewsi hija l-introduzzjoni. Fuq id-dare, eh? L-introduzzjoni. Aħna ġenozzo l-antika. Aħna minn dawk ir-romantiċi. Lele, wow, xawa bizzaża, ħorra. Jiena xorta naqbel l-bewsa hija xi ħaġa vera importanti. L-intimità fil-bewsa mhux hekk hemmhekk qiegħda. M'hemmx ġenerazzjonijiet fiha di. Ħan saqsikhom xi ħaġa. Tistħu titbewsu fil-pubbliku? Le. Skont kif qed nitbewwes sew. Mhux ħan inti ħan nitbewwes fil-pubbliku lew. Fil-bidu vol diri. Anke naqbdi l-idea nkun qed nies kien tħallili pereżempju fil-bidu f'dik qed tagħmel ma mbagħad. Ma setax t-resistini iktar. Easy! Tfaħilu, tfaħilu! Il-bewsa. Però inti semmejt ħaġa tajba. Skont il-bewsa. Fil-COVID jien speċjalment kienet problema kbira. Kważi kważi rrid niddisciplina li nnifsa xina palma ta' funtok kif nara xi ħadd. L-ewwel ħaġa li tiġi f'ras li mmur nagħna mbewwes. Normali. Mhix il-bewsa li qed issemmi Adriana. Hemm tnejn, hemm dawk il-platoniċi kind of. Ħaggu kis, mbagħad hemm
il-bewsa taf ma' persona wahdu, dik mux dik għadmin, dik għal kovu, partikolari, il-babil. Le, ma jena bat fi zmin għet issemmu zmin, mux suppost nsemmu l-kovu, fizz dal-program xej, imma, fi zmin dak, fi zmin il-pandemija, ġilli kien jiġi ġaħat li ħa, inkun li ma nara, unajt u jiġi ibusni, unajt ma stajt toqgħod mingħajr għadi, taf kif isni imma qed inbuż illum u n-nanna u imma hemm kienet tiġi naturali wkoll. Eħe. Ejdin ma qalx xejn għadu. Jiena fil-pubbliku mhux nistħi ma noqgħod naqal ura. Imma għax jien ma naħsibx hemm right or wrong, ma naħsibx hemm tajb u ħażin fiha l-ħaġa. Mela. Fine, good luck to him and her. Jgħodu hemm jagħmlu huma. Jibbewsu. Imma jiena personali. Kaffari tagħhom lura. Jiena personali. Fint specialment li ħaġa intima ta' bejżewx min-nies. Jiena bħalek, eżatt, naqbel miegħek perfettament. Jiena l-istess, mhux inti fan nitbewwes. Mhux ħadd inti fal-promenet ta' sliema. U jekk ngħidlek l-għandna filmat tiegħek. Għandek filmat tiegħek, minn fejn ġibt ma jistax ikun. Ma jistax ikun. L-ara, bewsa hekk normali. Bewsa hekk normali ma fiha xi ħażin, imma li mhux se ninti. Nemmen li l-intimità ta' bejġix min-nies għandha tkun privat, anke jekk eżempju kont relazzjoni ma tnaħraġ ma' xi ħadd. I like to keep everything very intimate and private. Għalek ma tinnix mal-lewa. Għalek ma tinnix mal-lewa. Mi għaj. I mean, skor. Emme bewsa u embewsa. Imma jekk jgħat maċaħat l-inħob. Musa għaddi għana mela għoddim n-nis. Bas jgħat maċaħat. Ittini suġġet nibdew? Hekk. Komplu. Ma. Lejra. Ah, kera di. Ajma. Ajla. Fidejkom. Tejru, ħanibdew, mela. Jina ħanet wahda jina, bel jina nara ħdi. Jina nara, samux forsi, ma taqblux miħaj, hija kondizjoni. Ekku, jina nara. Għal meta u kondizjoni toħra, min jgħir, bħala jgħira jgħir, hija kondizjoni. Pero mbagħad fil-qasam tal-partner differenti. Pero skont kif tuża lejra, għax inti jekk inti hemm lejra. U inti qed tuża biex inti tejjeb lilek innifsek imma mhux b'mod negattiv. Irri trid tiddistingwi naqra l-affarijiet. Ma tgħidlix pereżempju tejra xi ħadd xi du aħjar minnek kif jgħidu hekk u da xi nagħmel. Imma għall-partner tajjeb illi tgħid ftit żgħira. Għall-partner hija meta ngħidu b'mod ġenerali. Jien li bniedem jgħira li bniedem ieħor hekk fuq bażi normali ġifieri, eżempju ħansemmi l-kant, meħabba li jiena kantanta, dik ma nifhimix. Jiena personalment ġifieri m'iniex kapaċi inħoss sejra u ma nafx ġifieri li nħares lej xi ħadd u ngħid hija x'dik hekk jew ma tgħaddilix minn moħħ ora jien qatt ma nista' nifhem nasal nifhem kif bniedem jagħmilha. Issa fejn jidħlu affarijiet ta' relazzjoni jekk tkun qiegħda ma' partner li dal-partner itikal xiex tejr. Jiġifieri tibda taraħ jew joqgħod jibgħat il-xeba nisa jew ikompli ma' nisa oħra, eċċetera. Bla ma trid. Askun taf li qed. Naturali. Bla ma trid tiġi naturali anke jekk tkun bniedma li fiex. Jien tkun mhux taddemmu l-laħam biex. Jien bniedma vera ma nirx, imma jekk bniedem ħajtikal xiex bla ma trid. Però xorta waħda għandek podġi bil-qiegħda u tara naqa' min qed jagħmel ħażin u tajjeb. Semmejt tal-partner mela biex nagħmlu s-suġġett iktar. Lajt. Ġili rajtu fil-mobile tal-partner ta'kom tal-partner. Bil-mohbi. Bil-mohbi. Jina, le, u ma naqbilx maħħa. Le? Le. Le, tħares fil-mobile. Għara, jiena ma nistax nikdeb ġili. Imma, aħna, jiena l-ġenerazzjoni tagħna, aħna ninkollu fuq il-mobile. Il-ħin kollu fuq il-mobile. So, jisa ktar xa normali, naħseb jien. Mish għet jekkux tajpe u ħazin. U sfortunatament, għara, mux għet. Inti ġili u li għabel. Iva, le ġili. Jien għara, minix. U xorta ma nejx li ħaġa tajba, miex ħaġa tajba. Tej tidħol messaġġi Facebook jew. Tidħol messaġġi WhatsApp Messenger. Jien mhux tħallt infittex. Imma rajt message u fejn is-solta ngħid ħanistenna lilu jgħid li actually tawwaltu rajtu jiena. Ma mhux tħallt jien noqgħod nara u nfittex. Jiġifieri xorta mhux tajjeb, naf li mhux tajjeb, imma u xorta ma niġġustifikaħiex, jiġifieri ħażina. Però għax kien hemm malxiex, għax eżempju ma' dil persuna kien hemm ċertu affarijiet li nxi rajt il-messaġġ. Qed titkellem ta' mara matul. Rajt, allu jiena qed ngħid bis-serjetà mhux għax fiċċek niftakar il-ġiż minn ġiet l-ewwel darba hawnhekk mistiha. Ħafna snin ilu llum qed nitkellem ma' mara u. Thank you. Għandha ħafna esperjenza, qed tikkowċja inti. Mela li jmiss għandha ħafna. Il-gideb. Il-gideb, ora ċanku f-suġġet. Ħalli morru pero mill-lenti naqta light tal-gideb. White lie. Ġila ħassejtu li biex toħorġu minn xi ħaġa li ma triċ.
ikolli nigdeb. Isma ma nistax għax għandi jew għax hekk. Bħal meta jgħidu, gidba l-bżonn. Gidba l-bżonn. Xorta nik kixef, jiena ma nix kapaċi nagħmilha. Ma nagħmilix. Ngħidha. Imma passa kemm. Naħlef li ma nagħmilix. Jiena naf nirrexta hemm dak l-attek. Jien jekk kellet nikdeb naf nikdeb. Nippreferi nil-letika u jien għala regu suqas naf xi żjed milli nikdeb. Naħseb l-iktar gidba komuni hija għax jgħid fi traffic. Jo kważi kważi eżist. Imma dik vera. Ija, ija, ma per eżempju, ma inkabru għajta. Mux għet nikdeb, batlu. Batlu ritrat. Ma naf, sorry, vera ma naf iġdi. Mux taħsib bet najtalik. Kombinazzjoni, batlu ritrat. Għax vera, vera, battu, vera, batlu ritrat. Għara kif jġun mu sebbi. Għara kif jġun, nekem mitħalijom, vera ma naf iġdi. Imma jgħan kunu onesti. Jgħan kunu onesti. Jekk tikdeb tista tikdeb, jien jekk irrid nikdeb naf nikdeb ħafna. Imma naħseb imbagħad eventwalment qatt ma kelli bżonn nikdeb ħafna f'ħajti għax ma tantx naqbel għax taf x'inhi darba li mi li Vini Vella li kont naħdem miegħu pjanist. Qalli, Vini qalli, qalli Andrejana, qalli meta tikdeb, ma qallix għax nikdeb ta', imma qalli jien ma nikdibx, qalli għax meta tikdeb u jsaqsu sentej oħra, qalli Għalli kif ħat iftakar? Għalli dejjem għajt il-verità, għalli għax ma ta' tiżbalja qatt. U jibqa qajt naħdem biha dik. Proset, brava. U għandu raġun, vella. Sejn huwa mill-att liħu. Bħala li ma l-iktar gidba inti semmejt eżempju ta' traffic. Li bħalissa, li ma l-iktar gidba li hija kredibbli. Hija kwarantina. Tajba, mela, tajba. Tikila d-dejja dik il-gidba, eh? U jkollok xi ħaddiem li ktejt li kax dak. Ħariq fuq. Ħariq fuq, mela, li jmiss hija. L-apparenza. Eh, kemm importanti l-apparenza lijkom. Il din sena vera interessanti x'ngħid fuq l-apparenza. Ajdli, ajdli. L-apparenza inħobb jiena, iżin kulħadd jaf li jiena nħobb inżomma u nitrenja u nħobb nara x'ħan ilbes u hekk. Imma vera nsiba diffiċli mbagħad meta nintaqa' ma' nies eżempju li jiffokaw 100% fuq l-apparenza ġifri li jiġġudikawni minn kif nider. Eżempju, jsiru jafuni, jgħidu li jistrax il-karattru tiegħek, jiena jim veri deep, il-karattru tiegħek nammetti kompless ħafna. Imma mbagħad jeħelhom għall-fatt li għax you look a certain way and you are who you are, mela jisna narawk bħala xi ħadd, jiena dik ma taġabnix. Jiena nemmen li kulħadd huwa l-istess. Mhux hekk u hekk. Kulħadd fuq l-istess art, kulħadd l-istess ħaġa għax jarawk hekk għax l-apparenza. Li jiġġudikawk mill-apparenza. Adrejana. Li għalija l-apparenza importanti ħafna, mhux ta' nikdeb, però l-apparenza tgħinek, l-apparenza tgħinek fix-xogħol, l-apparenza tgħinek biex in-nies it took the time of day kif jgħidu biex l-apparenza tgħin, ma nikdbux. Però Ija l-ewwel pass, jekk intu mbagħad ħadd tibqa' fuq l-apparenza biss, persuna titlifa malajr. Jien I mean ma tix tiħel ma l-apparenza. Le, għax jien anke pereżempju raġel, raġel sabiħ, mhux ovvja, imma mbagħad jekk sabiħ, mbagħad xi niftaħ l-qubu. Daqsekku, allura iva, l-apparenza importanti ħafna għax tgħinek. Naddu għalli miss għax fadalna l-ħaftit minn wieħed. Il-qalzit ta' taħt. Il-qalzita taħt, ma dejjem qalzita taħt Abdilhom. Il-ħwejja x'taħt. L-aħħalzita taħt. L-aħħal li kellna kellna l-kiddem ikoli u. Tajba. Aw min ma jilbsu. Le, ma tqablu. Fil-fatt Mario għalinna li ma nafx għalfejħa l qalzita taħt raġel għax vera jilbsu ta' xejn għalih. Mela, qabluhom. Jiena nqablu. Jekk inkun naf ħan il-bes, imma eżempju, stenna. Imma eżempju, diġi xtejl, jekk. Per eżempju, l-lum is-swet, l-lum is-swet. Tal-lum, tal-lum. Interessant, bieċa da' tal-lum gris. Tal-lum gris. Pero, jekk kun taf ħan il-bes għalzi ta' bjad. Għaw minn, ċidu xtajdu, ġiri għaw minn. L-iktar fin-nisa u kol. Mbale, u bħes mani. Trid tqabbel jew ma tqabbelx, jekk għandek libsa beige, mhux qed mur tilbes xi tanga ħamra. Proset, brava. Għaw minn jagħmel apposta. Ara, anke sa ċertu punt jekk tkun libsa libsa beige u tmur tilbes xi ħaġa bil-lejs minn taħt bil-forom jidhru. Imma jiena sorry, di mhix kedda issa titqux vera. Jekk ħalli tagħmel alzita ta' ħamar, mhux kedda l-lowd aħmar, ma xiex ħatablu mal-bex. Għax imbagħad tisħaq, titħallih u tistenna sa kemm ikollok il-ħomur. Li aħna ġili jaqbdu magħna. Ġili jaqbdu magħna, ħax pereżempju
Sillu, mħarċi ta' għabluna l-ħuħeċ fil-programm, ma ġili, per eżempju. Mizbajda, ħalo, u d-għakid u għadda. Mizbajda jena, fimt? Għaxlu għadda. Fisseri, jena. Ċek. Ve, ma tħares li. Ma taħsibx, ma tlibsu, per eżempju, kukun tiġi mija. Ma tħsibx, tindigħal, mufu l-għalzit ta' taħ. Le, safu l-għajja, ċekola, ġdot. Jek ġimmi għak, ġifiri tijak, ma tlibsux, xaħġa. L-għolet, jgħolet il-kelma tlipsu is like a no-no, tajt mux san lipsu tijaj, tajjarni, le, dak jilbes li rrit. Jilbesu. Imma, il-puntu, le, jilbes li rrit, unbat jek tajġitek ħamra, nistennew sa kem naħslu l-homor, zewa? Unbat naħslu ma l-homor. Bżon jus il-qalzi ta' taħs fil-ħajja. Eh, jek kux bżon jus, emmela, u emmela, li ġen importanti. Imma għan id-devja ftit, jibħal ma għalajdin fuq li ta' taħt u ma l-kalzetti, jgħu kol. Buddiri, ma niflaħx nara, per eżempju, nafxie għalzi t-iswet, ma tara għalzi t-bolotta. Uġi, l-bistu għalzi t-taħt jok għalzi t-imqattajni kun għandkom, per eżempju, Iva. Għalġewa. Darba. Le, ma le kolla. Ma għalzi t-tietu bifer, mill-li għandkom. Xie kollu, ta' kien għalzi le, jek imqattajni, mux sew l-enar. Xie kollu, xie kollu. Kollu, ta' kien għalzi, vera komdu. Kollu xie toqba, ta' jtum ma da' ta' xkemminu għandi. Musta narmi. Jien għandi, jek. Torqod bi. Tajjeb. L-ekonomija tajba l-kull. Importanti għafna. Mela, ħalli morru ftit reklami, rajt importanti seguna. Manna ħafna fajġej minn ftit uħra għandna loba ġdida interessanti ħafna u jibdew is-sorpriżi tagħna wkoll. Tinsew xi wkoll anke tibgħatu l-messaġġi Facebook hemm ħafna rigali wkoll għalikom, kull ma titgħamel idħol u dawk ir-rigali huma kollha tagħkom. Ħankunu magħhom dalwaqt. Għabat ma ġejjem fil-eġi. Ħalli nibdew. Mela, għandna logħba ġdida li ġġib l-isem ta' Kiss or Slap. Bewsa jew daqqa ta' ħarta bil-Malti. Ġifieri, għandna nilkom bl-Ingliż. Bewsa jew daqqa ta' ħarta. Ħadd ma jħu għalih, dinja ċajta. L-ewwel tnejn li għandna ħan nibdew. Ħalli nibdew. Min? Jasmine. Għandna lil Xandru Grek u Ben Kamil. Il-min ħata tu bewsa u il-min daqqa taħarta? Bewsa l-ċandru daqqa taħarta l-bin. Wahda, għeħan nisimaw il-bewsa? Mela bewsa l-ċandru? L-ċandru. U l-bin? Wahda. Mela, għajdin għanna lil? Nida l-binni u Mario Morales. Il-min ħatati? Il-min ħatati. Ta' jibdix it-tnej daqqa. Il-min ħatati daqqa ta' ħarta. Dik jagħmel. Ma bil-forsi tagħti waħda. Naħseb daqqa ta' ħarta l-binni u bewsa lill-Mario Morales. U jtieni fan wara ma. Eh, mhux Christmas tree. Jew Christmas tree. Christmas tree, Christmas tree. Mhux hekk wasalna. Ħa ngħaddu għal Andreana. Andreana għandek l-Antoinette Falzon jew Lisa Spiteri. Ngħid l-aħbarijiet. Eħe, eħe, le, naf. U stazzjonijiet differenti nsellmu għalihom. Ġifieri ma nista' ngħid xejn ħasra ma rrid nagħti l-ebda daqqa ta' ħarta jien. Dik il-logħba mbagħad ma jgħidu. Dik il-logħba jiena tajtuni żewġ aħjar tajtuni lil-Ben Kamil u Xandru Grek. Mela ħanajlek se nagħmlu sekonda. Għamilha għamilha. Tagħmilha tagħmilha. Titet tiegħek ġenfildi. Ekko. Tiegħek ġenfildi. Mela dieħan tiegħek ġenfil. Xedija. Tnejna fuq fir-realtà. Ah, ja, tajba mela ħa. Jibsa, jibsa, ġenfildi. Il-min ħatta tibewsa u l-min daqqa ta' ħarta. Ħadd ma ħajju għalih. U le ħadd ma ħalih. Liza naf, ma l-ħanti għadda taħarta xe Liza naf. Tajba. U bewsa. U Antoinette għalad bewsa. Antoinette għalad bewsa, all right. Mela, għalik, għall-Andriana għanna lil-daw. Għanna lil-Manuel Aquilina jew Nancy Buħagġan. Il-Manuel intih bewsa xin hobbu. Il-Nancy ma nafix, mux naħti l-najs ta' u kol, imma u hija ma tħux għalija daqqa ta' ħarta ma l-Manuel inħobbu. Ma tħux għalija daqqa ta' ħarta vera t-nara heavy. Miskina, ma ma Nancy ma ħaqqiex. Ma jina nafintik daqqa, ej, ma kem buħe. Eħ, daqqa, ek, kaj ma Nancy. Imma li aħna mux ekk qed ngħidu. Le, minn daw ekk għan. Mela. Li miss għal-ġezmin għanna lil dawn. Martin Sapjano u Carlo Borgbonaci, moħħok emme. Moħħok hemm. Jien naf. It-tnejn ma nafhom sew biżejjed. Ħan fajjara diex, vera ma. Fajjara, daqqal minn ħaddieħ.
Ara ħanat il-bewsa l-Karlo Borġ Bonaċ, ix kam darba għalis, nuk darba li kolli festival, tismaw jgħi Jasmine. All right. So, thank you tal-effort. Qodda qatartan minn jibdu dalu. Martin Sapiano. Martin Sapiano, Jasmine ta' tegda qatartan. Li mis għal-ejdi? Li mis għamur għal-Andrejan, actually. Ok. Ouch. Alfred Zammit u Karl Sanjo Navarra. Sanjo Navarra, tani kompliment. Sewa? Tani kompliment ftiġi matilu, allora jħan tuħ bewsa, ha? U jħasrajna nħobbu liħor ta' u college, we're nice guy, ma ħant by elimination ħaj uħda għata ħarta. Ħaj uħda għata. U probabli daħat jom lejdi. Ma jħidħiġ, daw il-lejdi nħant jom li jmiss. Aileen Montezilu, Christine Haber. Se ta' għamil? Di diffiċli. Għax il-lajlin laqasna f'naqba ċimbusa jew inti għaddaq it-taħarta. Smajt, Aileen, di? Għax jisni hemm emotion ta' żewġ emotions. Naħseb nagħti bewsa l-lajlin u daqgħa taħarta lil Kristin. Għax Kristin għadha żgħira hekk. U fir-ritrat isom Aileen iżek lili personali isa iżjed tgħidli busni. Jitħol dak il-fil. Mela, Genville għandek daw it-tnejn. Il-mustaċċuni, Rej Kalleja u Ron Briffa. Ġabiltuli, daw diffiċli. Istanti għom bowsa t-nej. Le. Ara, ħana t-bowsa Rocco, sorry. Imlini bil-bow. Għajdinna, għajdinna. Ok, bowsa Rej u daqta ħarta Ron. Imma ħobbu Ron, ok. Mela, dawn għal Andreana. Nara. Amore, Clara Juice u Pauline Ajus. Kattiva di. Clara Pauline, jennaf. Jennaf. Ma nafx. Zewġ be. Itħol naqra fi situazzjoni. Eħan itħlu fil-profond. Għajdin neħe, jista jkun. Ma nistax nitħol fil-profond ta. Eħan jista jkun għamluli. Ma għamluli xej. Elwin it-nej, joġbun it-nej. Kler, intu għada għatħartar Kler miskina, helwa. Naħse ħana il-lekxini. Kler ikbar minn Polin. Kler tiflaħ. Tajba. Mela da għatħartar Kler għax tiflaħ. U Polin għax tider da xej ktar. Xinu? Ma tiflaħx għalihom, intu għabewsa. Il-raġunament, brava. Toġ, bok. Mela. Grazzi. Mela, fadalna literalment eħe, ma wahda minnom. Għataw bejnietkom, diħan id-dilkom biz għabel ma naħħu. Minix għalissa, turu għomnix għalissa. Turu għomnix. Min ħajamil din l-ħar wahda intom? Ejja. Sekunda. Min ħajamila? Għanaraw. Min huma? Le, l-ewwel li rridu naqtaw min. Eħe, min, le, min taħsbu li xtieq jagħmilha l-aħħar waħda. Ċannu ħra mbagħad. Jien rina r-ritratti l-ewwel. Le, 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 għajdulna, għajdulna, min ħajamilha, min ħajdħol għalija? Jasmine, tidħol għalija. Jasmine, daħlet għalija, għandna li. Meġejjien, daħaltuni għalija. Jara jew meri spiteri. Ma tħalx għalija, daħaltuni għalija biex inkun ċara. Mela. Le, miskina, vera ma daħlet ġenvil. Mela tuhom il-ġenvil. Għadda bon fuq. Ejja, bella kattivi, minti għal rajtu, taħfirinna, ġifiri. Rajt! Miskina, għajx, għazħalta. Naħfru. Jina bħalissa Rocco, eh? Dilar wahda, ejja. Kjara, jomeri. Jomeri ħat id-daqqa taħarta. Isma, naħna mlu għadċar. Ejja, isma, daħat ma jħu għalik ta' di. Daħat ma jħu għalik. Isma, eħm raġunament kif ta' di. Mela, ħantu għantu għalilu. Ejja, rajx, ejja. Ħantu għalilu. Christian! Għanel saqlaw, ta'? Tara, Mary Spiteri. Għajdinna. So, għaperes li l-ikbar wahda u daħna u tifem. Eħe, eħe. Għalandu għal-bewsa. Ok. Għax kjara ta' it-taħar, tantu Jina ħallejt ukoll għandi l-aħħar tnejn u ħallejthom għalih ukoll. Dawn għalik. Għandna lil-ħadd ħlief. Ara dimma ħoġ nafbi. Ira Losko u Jackie Losko. Il-min se tagħmel xi. Aċċaj. Jinti ġana f-rispost za Christian, imma mux ħanejda u klaw, da ma jen ġana f-rispost. Ġeki kienet maħna u ġifiri. Għalek, ġeki kienet maħna ma l-antu għal-bewsa. Ok. U li ra l-osko, illi naħma naħdem maħħa, laħalli ħdim ta' sepjezi ta' għabel COVID, ta' għabel pandemija. Ma l-istess da' għataħalta ta' kjara. Eżat. Għax tifraħi. Ma sekonda, ma l-istess raġunament bil-maqlub, għax ġeki jizar.
Ma nafx istara. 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 Ma Sibċa ħagġa oħra. Krishan għaddi. Das ma għalix. Le, kiku kellu ċans. Mela, jina, sekonda. Għazza sikom xaħġa. Għanna xaħġa kelfi. Nsertajna la fuq. Nafu wis jina. Għettaraħ mara pa' il-meta tu bewsa u l-meta tu daqqa taħalta minna t-ni. Il-verita. Għaja, musaħdu għalina, vera, tajba di. Ibda. Kemm qed iġibhom barazzalejja. Għandna usada, x'ma jsemx. Mhux għalina ċajta. Ma għalina. Għandna ċajtaw tajja. Ejja. Tija lili, tija lili daqqa taħar, torrej. Jien nifla ħad daqqit. Ne ħajkonna t-il-bawsa rajin. Issa jena l-ġoz marna fuq għabbet. Ġorti kunu ċaj. Ema ħanna t-il-bawsa rajin. Ok. Għax rajin eni ħafna, taf kif? Tajjem. U neqfa l-semija. U għafjemen ġoz marna fuq għabbet. Għan għassam ijer, kam il-program. Inti Adriana, min tija? Jena. Li jissa sirt niproduċi il-programm miwek u meta jkolli bżon xi ħaġa nċempel il-ġożmar u dejjem jaqdini mill-koxxa mhux għax inti le imma hu jaqdini mill-koxxa. Ma jistax m'għandix bewsa. Sissa, inti hekk u jien law. Jekk hux ħankomplu ktar hekk. Ejdin, fide Ejdin għax imbagħad l-oħra. Ara jiena ħanejt ħanibbaża fuq l-outfit sar llum. Għanażel il-rejna xifto ġobni il-combination, il-ġilek. Tini bewsa li li? Bewsa, bewsa. Uda għata għalda. Għata l-ġozma. Għande kalfej, tajjeb, mela. Bix nġibkom dro. Jena tajba ġitni, nġibkom dro. Bewsa li l-ek ġozma. Gras. U li l-ek n-tik daqata għalda. Ma n-tik bewsa għara. Ġejna ekki t-nej. Mela. Inti daqata. Iktar inti għali l-ek daqata għalda. Mela, sekund, disaħan. Xnamel jien? Ismani, jena għanna t-il-verita. Jena nati bewsa l-ġozmar kiku, da għataħarta l-raj. Ok. Ma bat nejdu koma xiex. Għarret. Mbaċ għara fil-reklami, ma. Le, mela dinam l fu l-Facebook, għajt n-nista Facebook namma t-ixtajda fil-Facebook. Eżat, eżat. Kompetizjoni kbira. Namel tanta li jien, eh? Mela, tibqaw manna xie sorpriżi. Well, sometimes I go out by myself. And I look across the water, and I think of all the things, what you're doing, and in my head I paint a picture. Since I come home, my body's been a mess, and I miss your ginger hair. I miss the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie. Valerie. Valerie, yeah, yo. Now did you have to go to jail? Put your house up for sale, or did you get a good lawyer? I hope you didn't catch a ten. I hope you found the right man who'll fix it. Oh, who'll fix it for you? Are you shopping anywhere? Change the color of your hair. Are you busy? Yeah. Did you have to pay that fine? You were dodging all the time. Are you still dizzy? Oh, since I come home, my body's been a mess. And I miss your ginger hair. I miss the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, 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 yeah, yo. Oh, Valerie, yeah, yo. Valerie, yeah, yo. Why don't you come on over, Valerie? Mela, ħamur wissa għal Jukebox!
Tlaqna, min ma jħobx il-mużika? Ejja, ara x'għandna. X'nara t-mostra, grazzi ħafna, ara mill-ewwel, grazzi ħafna. Preparati. L-tim kollu ta' Studio 7. Tajdunna ħafna fuq is-set, ma grazzi ħafna l-tim kollu ta' Studio 7 ukoll ta' teknika. Mela, preparati, aħna samnikom f'timijiet. Għandna ħaġa esklusiva, ellum. Jien qatt ma dert ħafi fuq it-televiżjoni Malti. Mela ruħu neżgħu żarbuna. Ġenvil, vera għaw iskom ġo tiġor tħossukom, nifl-aħħar tinżgħu ħafi l-wek. Mela, ġenvil neżgħu ħafi, kif għadnilhom qegħdin timijiet, rajt biex għandna l-lejdin u l-ġezmin hemm importanti. Rawh mill-ewwel hekk. U għandna preparati Adriana. U lil-ġenvil. Samnihom bletajiet, rajt, samnihom bletajiet. Mela, tu tagħmlu għadan. Tiġu hawnhekk milli kun jaf il-kanzunetta, taqbdu kapsula u tidu tajdunna il-kanzunetta x'inhi. Alright? U mbagħad tuħdu għad titfgħu waħdejkom. Min? Ħajkollu l-iktar kapsula, ħajkun irebbieħ tal-jukebox. Mela, alright, ma liklej ħa tuħdinna min se jerba bħal dejjem. Min se jħu l-iktar. Tlaqna bl-ewwel kanzunetta, tlaqna. Congratulations! Jasmine! Jasmine, congratulations! And celebrate! Tatti jeet! Love with me! Congratulations! Ajna ma tatti jeet! Ajna ma tatti jeet! Għazis kanaj, t-nissabahirna mer-palijen n-neħizan. Mela sissa, il-team ta' Aiden u Jasmine għandhom. Edin fil-vantaġġ. It-tieni waħda hija. Everyone around the world. Come on. Mela. Celebration. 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 Celebrate good times. Come on. It's a celebration. Lala, bro. Ma ġiet nismu. Oħra. Oħra, tiħaj, Tom, tumni oħra, l-oħra li jmiss, tlaqna. Idi bi xorta, xorta ġbi. Adriana, Adriana, għara t-wedġaw bis imma, għara t-portanti. Għara s-għana, għara li ma t-wedġaw xe. Portanti! Eġaj dili. Xie sima? How will I know? How will I know? If he really loves me, Mela biex kullu tafu xi ħadd tafedulkom kollox, samjom f'timijiet. L-L5! Minħabba li l-ewwel semmit l-slip disk Adriana biex jgħinha jien, ġejjem. Imma tnajdlek ħarġet hawn. Ispera ma tibgħat inixxi kont imbagħad. Tlaqna! Limis! Jasmine. Jasmine, Jasmine, Jasmine. Ha, jinnafa. F'xisima? Juhija. Għandhom timer, għandhom timer. Never gonna give you up. Never gonna give you up. Tajba. Never gonna give you up. Tajba. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Oddu bil-wiqfa, oddu bil-wiqfa. Mela. Say goodbye. Never gonna tell you lie. Hala, hala, again. We hurt you. Yeah. For so long. Ow. The one time hit, Kina, that's the song. Yeah, my guys, yeah, I'm going to be a fan, but I'm going to be a fan. One hit one. This is what I'm going to say. I'm going to tell you what I'm going to say. I'm going to tell you what I'm going to say. Mela, leave me see you. U daj, samela. Hey, iġri, iġri. Jenvin? Tafli midi. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Proset, huda, huda. Tamini u kol. Huda. Għajdina tamini? Ta' Bobby McFerrin. Bravo! Għandi oħra? Ta' Bobby. Tlana, li mis? Senna, senna. Għajma. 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 I will survive. I will survive. Hey, I'm a photographer. Oh, as long as I know how to love, I know how to stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give, and I'll survive. I'm gonna survive. Hey. Woo! Taiba, taiba. Dolce vita. Mela. Eh, manes caffè. Mela. Limesia. Non vai a
Aiden. It's Raining Men. It's Raining Men. Hallelujah, it's raining men. Tell weather, girls. Mela, Mela, li missija? Kien iżżar maj. Abada. M'għandix biex xini, ma nipprova. X'inhi? Mhix faċli. Dur bil-kontra ħadd narawk, x'kellha ma narawkx. Ma nafix. Erġa' doqgħa. Di. Mill-ewwel ġiet. Erġa' doqgħa. Jew country di. Country jisima? Le, mux jisima. Eh, ġajtina, ħamsa. Ħanġo, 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 Ma smajta di. Għajdlu, għajdlu. Negative marking, Marisa. Jena għatma smajta, ma nifta. Għan ismaw iktar. All right, għajna għaw. Kendi, sema. Għan ismaw iktar. Jow lollipop. Ma joħda ħadd, ma joħda ħadd, proċet, mela, lollipop, ma xif, kif tibda vera, ma tkun taf. Ħadd ma joħu lollipop, tlaqna bli mis, tlaqna. Lura. Sajtilkom, wieħed, nejt li tamja fuq. Dak samore. Le, dak samore. Issa x'għan għamlu? Mux dak samore. Erġa doqqa. Le. Erġa doqqa. Ma li, mux ek beda. Le. Ma nafix. Għan nisma għana roħra. Tinti supposta. Issa t-samore. Għar edbi. Xisima. Issa ħana lej misna biex nifqa. Mela. Mambo italiano. Xisima. Mambo italiano. Mela. Mela. Ħadġi l-pajdi. Mela. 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 Mambo italiano. Right, that's it. Right, that's it. But take some advice, learn how to mumble. If you've done it, then you're Mela, come on, look up here, tell me. Lita, Lita, one, two, three, four, Erba. Mela, into my comment, Lita. Da għandhom erba, jekk jerbħu Aiden u Jasmine, ovvjament ikun rebħu din. Dinja l-aħħar kanzunetta. L-aħħar kanzunetta. Bil-wieqfa, u għaw. Lura. Ejjew nillum wara dal-programm naħseb ħadd. Ejja, ħadd. Mal-qsada. Tlaqna. Jasmine. Rock around the clock. Le, tistaw. Le, miexi. Tistaw ma taqtawx rebaħtu xorta. Le, imma provaqta ħamma. Nistaw nismawna iktar minna. Le. U din kienet din ħan nisimgħuha. Twist again. Yes, twist again. U narqu biha tlaqna. Mela, let's twist again, rebħu il-team tal-Zaza, Jasmine u Aiden, bravi! U xbitni tal-Zaza, insomma. Kull ħata ta' ġemela. Iġi bil-ittimiet kif kienu ta' Zaza u tal-Maturi? Jow le. Veterani. Veterani. Mela, ħammorru, biex ifakrukom li għattilkom il-lum, eh? Fejma. Mela, dal-waqt għanna aktar sorprizi, għanna s-sorja tal-itrat. Ekku, grazzi lill-sponsors kollha. Nirringrazzjakom tal-li
portato wkoll ir-rigali grazzi l dawk li huma parti minn sibtek. Napprezzaw immens u nħobbukom kollha minn qadd mhux ringrazzjaw ukoll lil Sonja milli wkoll u lil Charles, lil Shanix u Shania li għandhom ukoll dak ir-rigali grazzi l Carlbros u jkun qed jarawna wkoll. Grazzi l kulħadd. Hemm ħafna rigali wkoll semmejt l-SMS u anke Facebook qed kif taraw dawk huma kollha tagħkom. Bella ċew ħanaj. Grazzi. Ringrazzjaw il-tal-tal-tal-sumastana. Ringrazzjaw il-Vigo Menswear, ovvjament tal-li l-bizni kullna tasib tal-sibtek. Grazzi. Qabel ma jrawx xifti ġi, ma jġi bil-flok ta' ċingi ta' taħtek jġi għaw. Ta' ċingi, mux ta' ċingi, ma. Ta' ċingi ta' taħt. Ta' nofs komma. Le, ta' taħt. Ta' nofs komma. Lum bi ċingi, mela, neċajta fl-kien. Grazzi li kontu maħna, aħna fl-imkien mal-kantanti taħna, mal-pjanistu kantanti residenti taħna, ħanal u bil-briju l-lum fl-imkien mażzefina l-baqaw maħna u koll. U din, ija propju, tlabtu wilna jentom, bella ċaw! U nadukom ċaw, nħobbukom ħafna. Grazzi. Una mattina mi son svegliato, oh bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato, io ho trovato l'invaso. Oh partigiano, partigiano, portami via, portami via. Oh bella, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. Una mattina mi son svegliato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato, io ho trovato l'invaso. Taiba, sei partigiano, portami via, Sanata. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato, io ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.